Żewġ ferat tal-Partit Laburista, il-Fondazzjoni Idejat u Nisa Laburisti organizzaw sessjoni ta' taħdita flimkien ma' panel ta' esperti rigward l-aljenazzjoni parentali. Dan il-fenomenu u prodott ta' sitwazzjonijiet meta l-ġenituri bejniethom ikunu qed iċaħdu l-itfal tagħhom minn attenzjoni u ħin mal-ġenitur l-ieħor. Il-panel kien magħmul minn diversi kelliema fejn fost l-oħrajn ittrattaw kif l-aljenazzjoni parentali qed tkompli tiżdied u qed taffettwa bidliet fit-tfal b'mod esaġerat jew aċċellerat iktar minn dawk is-sitwazzjonijiet li bħala soċjetà inqisuhom bħala normali. Fost l-argumenti li tqajmu minn dawk preżenti issemma kif ir-relazzjoni bejn l-ulied u l-ġenituri tkun fl-aqwa tagħha meta l-ulied ikunu esposti għaż-żewġ partijiet u mhux meta jkun hemm ċaħda minn ħin jew ikunu qed jisimgħu diskors negattiv fuq il-parti l-oħra. Saħqu li l-aktar ħaġa effettiva hi meta ġenituri jifhmu u jaċċettaw il-ħsara li verament issir fuq it-tfal, fejn anke minn studji li saru juru li t-tfal ikunu jippreferu li jsewwu relazzjoni ma' dak il-ġenitur partikolari aktar milli jwaqfu l-kuntatt. Rigward l-aspett legali spjegaw kif għandha bżonn tiġi maqbula definizzjoni jekk l-aljenazzjoni parentali hijiex rejat jew inkella abbuż, jew inkella tiġi indirizzata mill-lenti legali ta' vjolenza domestika. Jingħad kif fl-Ewropa huma ftit dawk il-pajjiżi li jagħtu drittijiet anke lin-nanniet u għalhekk Malta għandha tkun minn tal-ewwel biex tagħmel ir-riformi meħtieġa u servi ta' mudell għal pajjiżi oħrajn. Fid-diskussjoni ħasem ukoll il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li spjega li bħala Ministeru il-ħidma baqgħet għaddejja minkejja diffikultajiet fis-sistema fejn anke qed jiġu koordinati diversi diskussjonijiet ma' nies esperti u riċerkaturi fis-suġġett. Semma li wkoll għaddej investiment ta' taħriġ kontinwu fl-aqwa istituzzjonijiet madwar id-dinja f'dan ir-rigward. Waqt li refera wkoll kif il-Ministeru jassisti f'diversi inizjattivi l-organizzazzjonijiet varji fosthom il-Happy Children. Kemm il-panel tal-esperti kif ukoll l-udjenza li kienet tinkludi ġenituri, nanniet u anke avukati li jitrattaw każi fil-qorti tal-familja qablu fuq il-fatt li hemm bżonn tittieħed deċiżjoni bis-serjetà dwar ir-riformi li hemm bżonn fis-sistema li fihom jiġi meqjus il-kuntest kollu.